قبل نبدا اشتقت نعطي نقرا فيدباك دوار داك اللي جرى البارح ورا البروبوستا اللي لسات. من الانفورماسيوني ومن الدسكوسات اللي قال لي ورا البريم منسترو انك بالكومنت اللي تا في الميديا يدير بوزيتيف دوار البروبوستا اللي كل حد ديم يكون مسيح جوا يوم خلاص بحيه. Jemmen fil-parteċipazzjoni tal-ħaddiema fil-posti tax-xogħol, għal ukoll li kull employer għandu jkun imsieħeb ġo assoċjazzjoni ta' min jaħdem, assolutament naqbel, nemmen fil-kollettività, nemmen fl-għaqda, u hija din l-għaqda li ġabet il-qudiem il-progress soċjali u s-soċjetà Maltija. Mill-kummenti li ta' ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni jidher li jaqbel ukoll. Mela kif fatt il-bira jien issa naraw mhux jekk għandi xi ssir, imma meta ħa ssir u kif ħa ssir. Huwa ta' unur u privileġġ għalija li bħala Segretarju Ġenerali hija tindirizzakom illum. Meta ġew il-Gazzjoni qed tiċċelebra 75 sena mit-twelid tagħha. Nhar il-5 Ottubru 1943 kien jum storiku għall-ħaddiema u għas-soċjetà Maltija. Minn dakinhar id-dinja tax-xogħol inbidlet, is-soċjetà nbidlet, il-ġew il-Gazzjoni nbidlet, imma l-prinċipji li xkrunaw il-fundaturi ta' din l-ikbar għaqda tal-ħaddiema għadhom jixfrunawna fil-missjoni tagħna, fil-ħidma tagħna, fit-twemmin tagħna. Matul dawn il-75 sena il-ġew il-Gazzjoni għamlet id-differenza fil-ħajja tal-imsieħba tagħha, fil-ħaddiema in ġenerali u fis-soċjetà Maltija. Sa mill-bidunet il-ġew il-Gazzjoni inħolqot biex tkun movement tal-bidla, bidla politika, bidla ekonomika u fuq kollox bidla soċjali u anki bidla fil-ħsieb. L-istorja riet li mingħajr sehem sħiħ u l-impenn kontinu tal-ġew il-Gazzjoni ma kienx ikun possibbli il-progress ekonomiku u soċjali li esperjenzat is-soċjetà Maltija. Il-ġew il-Gazzjoni dejjem ħadmet biex tbiddel u tejjeb il-kondizzjonijiet tal-imsieħba tagħha. Kontu tafu li kienet il-ġew il-Gazzjoni li ffirmat l-ewwel mudell ta' ftehim kollettiv flimkien mal-assoċjazzjoni ta' minħaddem. Kienet il-ġew il-Gazzjoni li ħadmet flimkien mal-gvern laburista fis-sebgħinijiet biex għall-ewwel darba iddaħħal il-welfare state. Kienet il-ġew il-Gazzjoni l-ewwel trade union li għaqdet il-ħaddiema kollha fuq skala nazzjonali. Kienet il-ġew il-Gazzjoni li tat viżjoni lill-eluf ta' ħaddiema li spiċċaw bla xogħol matluq tal-Ingliżi. Ġew il-Gazzjoni bis-saħħa tar-rappreżentanza tal-imsieħba tagħha mnegozjar bil-għal kienet l-ewwel waħda li bdiet ittejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol u għolliet il-livell tal-pagi. Tajjeb li nsemmi li matul dawn is-snin kollha il-ġew il-Gazzjoni ġabet miljuni ta' euros żidiet lill-imsieħba tagħha. Kienet il-ġew il-Gazzjoni flimkien mal-gvern laburista snin 70 u mal-gvern nazzjonalista fis-snin 2000 li b'mod effettiv faslet i-proponiet u ħadet sehem diskussjonijiet biex bidlet il-liġi tax-xogħol. Kienet il-ġew il-Gazzjoni li sejħet in-nies fit-toroq. Kien hemm l-istrajk ġenerali tal-58, l-istrajk ġenerali tal-95, kif ukoll il-kampanja li baqa' sinonimu ma' ħadhom iżgħar issa daqshekk. Kienet il-ġew il-Gazzjoni li niżlet in-nies fit-toroq biex tipprotesta kontra ż-żieda fit-tariffi tad-dawlu l-ilma. Ma ninżlux b'kapriċċ, imma ninżlu biex iwasslu il-vuċi u r-rabja ta' poplu.
kontu tafu li ġwe kez junija liktar union li tiffirma ftejn kollettiv fi sem nimsieħba tagħha. Kontu tafu li ġwe kez union kienet għada l-ewwel union u l-uniku waħda sissa li għandha twemmin tagħha, għandha l-filosofija tagħha, għandha l-politiki tagħha issa, twemmin mibni fuq dawk il-valuri li nħaddmu nossu waqt il-ħidma tagħna bħalmuma l-ġustizza soċjali u s-solidarjetà. Dawk il-prinċipji progressivi u xellugin li xfrunaw lil diversi ħaddiema u ħassieba li mmilitaw f'din l-ikbar għaqda tal-ħaddiema. F'dan il-kungress nidejna żewġ politiku ġodda biex jiggwidaw il-ħidma tagħna. Dawn żdiedu ma' diversi politiki li ġeġa adottajna f'kungressi oħra. Dan juri il-bidla li qed isseħħ it-tixdid ta' Joaquin Union. Matul dawn il-75 sena Joaquin Union ma tatqalba qatt mit-tibdil, ma tatqalba qatt biex tiġġedded u tevolvi biex tkun tista' tilqa għall-ħtieġa tal-imsieħba tagħha u għas-sejħa tas-soċjetà. L-aspirazzjonijiet tal-ħaddiema jinbidlu u jiżviluppaw skont il-priorità tal-mument. U anki din l-akbar għaqda ta' ħaddiema jeħtieġ li tevolvi. Iżda daqqat daqsillum ma nemmen li hemm bżonn ta' bidla fl-istrutturi tagħna. L-istess ħsieb li jaspira l-fundatur tagħna Jim Miller li jaqgħad il-klassi tal-ħaddiema. L-istess ħsieb għandu jaspirana fil-bidliet li flimkien iridu wettqu u li ser inkomplu wettqu. U mindu ġejt maħtur bħala Segretarju Ġenerali, ħdimt biex flimkien ma' sħabi tal-amministrazzjoni u s-segretarji biex il-ġewkeżjoni tkompli tiġġedded kemm fl-intellettualizmu tagħha, fl-istrutturi tagħha, fl-operat tagħha u fil-mod ta' kif nikkomunikaw magħhom ħbieb delegati. Fl-ewwel diskors tiegħi jingħad li lesti naħdmu flimkien ma' diversi għaqdiet biex flimkien nibnu network ħalli ngħinu nies li huma fil-marġini tas-soċjetà u vulnerabbli. U hekk għamilna. Matul dawn l-aħħar snin barra ma' qdiet ta' minn inħaddem, ħdimna ma' qdiet li m'għandhomx jaqsmu d-dinja tax-xogħol. Fost dawn nista' nsemmi l-Ewropa Donna u l-Fondazzjoni Rise. Dan nagħmluh għax nemmen li l-Joaquin Union tista' tikkontribwixxi lejn is-soċjetà u tkompli tiftaħ il-bibien tagħha għad-diskussjoni ma' dawn l-qdiet biex inkabru l-erf u nejnu xulxin, nużaw ir-riżorsi tagħna u nkunu ktar effiċjenti. Magħhom nixtieq ngħid u nitkellem dwar il-Joaquin Union Police Officers Union. Għandna relazzjoni tajba ħafna, l-idejat huma l-istess, il-prinċipji huma l-istess. F'dawn it-tliet snin kellem bħala Segretarju Ġenerali, kienet l-ewwel idea li bdejna naħdmu flimkien, naħdmu flimkien, tallimt l-affarijiet. Il-bieraħ il-President semma xi ħaġa fuq il-Pulizija. U l-mod kif jiġi trattata. Huwa disgustanti ċerti kummenti li nagħmel. Kien disgustanti li tiara żagħżugħ ta' 16-17 sena jgħid li l-Pulizija sajmiex kembri sewwa mlulu. Hija xi ħaġa li d-dardrek tikkwota taħseb wara, taħsiba u tajda. Persuna li hija tax-xogħol qed jaqdi d-doveri tiegħu, qed jaqdi xogħlu u jiġi trattat dal-mod. L-istess bħala ġewgeżjun amministrazzjoni dorna diversi postijiet tax-xogħol u morna fil-faċilità korrettiva ta' kordin. L-affarijiet laqalunna, jiena niġi għax-xogħol, niġi għall-qalbi, ma nafx qed inkunx kapaċi li nagħmel ix-xogħol li għamluna. L-affarijiet li rajna mhuwiex post tax-xogħol kemm ngħidu aħna fuq kull post tax-xogħol li nirregla naħdmu fih, kollha naraw l-affarijiet żiena. L-affarijiet li rajt hemmhekk ftit tagħhom. U n-nies ma tapprezzax. Ma tapprezzax il-ħidma. Ma tapprezzax il-ħidma bħal il-ħaddiema tal-armata.
U dan huwa li għamel il-union tan kbira li għandek għaqda, għandek affiljazzjoni, tirrappreżenta l-Pulizija u tħossa kom dawnek, aħna ma noħonqu l-ebda vuċi. Aħna lesti, nżommu mal-prinċipji xellugi u progressivi tagħna u naħdmu ma' kulħadd. Mhux ninbidlu aħna, mhux se ninnamraw ma' xi organizzazzjoni li ma taqbilx mal-prinċipji tagħna, assolutament. Imma lesti nitkellmu ma' kulħadd. Basta ħadd ma jġenna nitilqu mill-prinċipji xellugi u progressivi tagħna. Il-bidliet immaġla ekonomiċi, teknoloġiċi li qed isejħu jseħħu fid-dinja tax-xogħol jeddettawnu din il-bidla. Illum huwa l-bidu tal-evalwazzjoni tar-rappreżentanti. Matul dawn it-tliet snin tajna bidu għar-riformi fil-qasam tal-edukazzjoni tagħna. Fl-ewwel diskors tiegħi jien għedt li jeħtieġ lill-Jokers Union ikollha skola taċ-ċellenza biex toffri taħriġ għar-rappreżentanti tagħna. Wara proċess twil ta' bidla u verifikazzjoni, Fondazzjoni Reġi Miller ġiet akkreditata għall-edukazzjoni ulterjuri, rikonoxxuta mill-National Council for Higher Education. Dawn l-aħħar sentejn barra l-kors tal-Uffiċjal tas-Sigurtà dejna noffru wkoll korsijiet akkreditati lill-att ta' entitajiet u kumpaniji li jixtiequ jużaw is-servizzi tagħna biex jgħinu lill-impjegati tagħhom. Biex itejbu aħjar il-livell tal-edukazzjoni tal-istess ħaddiema tagħhom. U naħdmu flimkien f'qasam ġdid. Aħna nibritkaw li jeħtieġ li nżidu l-ħiliet u l-kapaċitajiet tal-ħaddiema, għandna skola żviluppajniha hemm id-direktor ħsob isal fuq. M'intomx taraw ma jien qed nara. Waqtajt ilha nifisha. Għax kont nibgħat ilha email darba fil-ġimgħa fiex wasalna fil-proċess. Għamilna xi sena u tlin xhur. Biex ta' għom, s-sot immaġinam. Issa ovvjament, bil-qiegħda qiegħda wkoll. Il-pass naturali li jmiss. Il-pass naturali li jmiss u li nibdew proċess ieħor li wassalna biex il-Fondazzjoni Reġi Miller isir istitut għall-edukazzjoni ogħla. B'hekk il-Fondazzjoni Reġi Miller ta' Jokers Union. Kumpart integrali biex jiġi żgurat li noffru l-aqwa pakkett ta' edukazzjoni lill-imsieħ batana. Barrek qed niddiskutu mal-Università ta' Malta biex il-credits li nataw fil-korsi tagħna u l-esperjenza tagħkom ikunu rikonoxxuti biex meħ titħajru tagħmlu kors l-università ċertu credits li jkollkom jiġu frankati. Jew jiġu modija. Flimkien mad-Dipartiment tal-Proġetti applikajna għall-fondi tal-Unjoni Ewropea biex nibdew nagħtu taħriġ fir-relazzjoni industrijali għar-rappreżentanti u għall-imsieħba. Il-bieraħ tajna ċertifikat lill-ewwel grupp. Qalbi kollha nixtieq li ma jkunx aħħar wieħed ġarna tliet għaddejjin ġifieri serqhom moħħhom. Però nixtieq li kulħadd jagħmlu dan il-kors. Hija x-xewqa tiegħi. Dak li titgħallmu ma joħodulkom ħadd. Dak tagħkom għal dejjem. Aktar ma intukom ix-xogħol stewards u delegati tagħna tkunu mħarġa u mħarġa biex issolvu l-problemi li nqalgħu fuq il-postijiet tax-xogħol, aktar is-segretarji tat-taqsimiet tagħna jistgħu jiffukaw fuq temi kollettivi. Fuq ftehim kollettivi u fuq strategiji nazzjonali li joqtu s-settur. L-akbar bidla hija li għall-ewwel darba fl-istorja ta' trade unionizmu ix-xogħol stewards u rappreżentanti jew il-kumitati tal-ħaddiema se jiġu kompensati għall-ħidma li għamlu. Mhux ħlas biex iddaħħal membru ġdid, ma ħlas tal-li tagħti servizz lill-imsieħba fuq il-postijiet tax-xogħol. Mhux ta' darba daħħal bendu da' se. Le, imma ta' kull sena, li fl-aħħar ta' sena, inti tieħu kumpens, tal-li matul dik is-sena inti qdejtu. Nemmen li biex il-ġu għazjoni tkompli tikber u tissaħħa, jeħtieġ
li jkompli nsir investiment fikom. Investiment fit-taħriġ tagħkom u tkunu kompensati għax-xogħol li tagħmlu. Nemmen li l-pass li jmiss huwa li nimmodernizzaw il-ħidma tas-segretarju. Nemmen li bħalissa minħabba l-influss qawwi ta' membri għandna segretarji maħnuqa bix-xogħol. Għandna segretarji li f'xahar ikollhom ma' 700 telefonata. Dan barra id-diversi laqgħat mal-gruppi dwar kwistjonijiet personali u kollettivi. Għalhekk nemmen li dan huwa żmien opportun biex b'għajnuna ta' persuna esperta nanalizzaw l-istrutturi tagħna, il-ħidma ta' kull uffiċjal minn segretarju ġenerali sa' segretarju. Aħna qda waħda. Mela rridu naraw kif naħdmu. Nimmiljoraw, nanalizzaw u nimplementaw. Lan biex kull tibdil ikun ippjanat, infassal bħal kull post tax-xogħol ieħor. U hawnhekk nixtieqna ngħid naqra riflessjoni fuq il-ħidma tas-segretarju tat-taqsimiet. Huwa diffiċli r-rwol tagħkom delegati u xogħol sort. Għax dejjem taqalhom ukollhom ħin. Il-management jara kikraħ. Il-ħaddiema tagħmel kemm tagħmel qatt mhu biżejjed. Sintom kolkom posta xogħol mdaqqas u tara n-nies li jgħu. Immaġinaw is-segretarji li għandhom il-postijiet kollha, in-numru tal-mobile kulħadd jafu tagħhom u jċempel kulħadd u jippruvaw jiffukaw. Mela jekk jindolodu adottajt politika ta' saħħa mentali, jien irid inkun eżempju li naraw li s-segretarji jistrieħu għax inkella ħajinfarhom. Però rrid naraw ukoll li anki intom tistrieħu għax anki intom tinħarru. F'kuntest li mhux ibati s-servizz li nagħtu. Irridu nsibu metodi kif nagħtu servizz lill-membru mingħajr ma weġġa' waħda. U dak huwa t-tixdid li tittamel li ġej okkażjoni. Sta nsemmi taqsim it-tal-meta u l-kostruzzjoni. Taqsima professjonisti finanzi u servizzi. Marittima u avjazzjoni u rappreżentantana fil-European Transport Federation fejn qed naħdmu fuq każijiet fejn għandna nies li jgħixu fuq dajsa. Ħaddiema li jgħixu fuq dajsa u jitħallsu 400 euro fix-xahar. Ta' twerwir tisma' dawn l-affarijiet. Naħdmu għall-gvern, qed naħdmu ma' qdiet volontarji biex nemendaw il-liġijiet tal-pajjiż. Tkun iebsa biex il-liġijiet tal-pajjiż huma bbażati fuq liġijiet internazzjonali. U hemm ċertu loopholes fil-liġijiet internazzjonali, imma fiduċjużi li flimkien bħalma konna fil-passat nerġgħu nbidlu il-futur tal-ħaddiema, daw il-ħaddiema. Ospitalità weekend, il-mod kif keni irnexxielu jifret dik il-biża' li kien hemm u jinfiltra mal-ħaddiema barranin. Kemm il-nazzjonalità għandek? 25 nazzjonalità differenti. Dolodu bdejna nitkellmu fuq l-integrazzjoni. Konna laqa ma' Kenny, kont ma' Kenny. Konna tlieta Maltin, il-komplement kollha barranin. L-integrazzjoni min dejjem kont nara jien mal-barrani. Però dakinhar waqt dik il-laqa kien hemm xi ħaġa oħra li Kenny wara kellimni fuqha. Kellek grupp ta' ħaddiema naħa, grupp ta' ħaddiema naħa l-oħra u grupp fin-nofs. Tan-nofs kienu speċi referi. Għax daw il-ġiex gruppi ta' ħaddiema kienu fi gwerra fil-passat, allura meta ġewgħu se integraw u dik kienet xi ħaġa li jien dejjem kont nimmaġina. Nintegraw aħna bħala Maltin ma' ħaddiema barranin. Le, il-problemi iktar komplessa, ma nimbidlu aħna
ixnaq dottaw, imħedġu iktar minn daw il-ħaddi ma jinaqdu fil-Jewish Union, untu għom l-aqwa servizz. Illum għanna rappresentanti barrani, u għahda minnu. Uħaqqa ċabċifa, għax taħdem, ħafna u rajta taħdem jien, kont laqa magħha, u l-mod kif bdiet titkellem, għaskelli għalfejn niftaħħa li. Vera. Barrek, ikku għadha minnu. Għanna persun oħra. Fejn? Da. Un italjano. Li meta weġġa għamel operazzjoni, maħx id-dar, kien jiġi jgħu jgħin l-segretarju u jgħin l-ħaddiem oħrajn. Dak huwa eżempju ieħor ta' kif il-Jewish Union trasformat. Nara l-komplament tal-kumitat hawnhekk l-istess ħadd mu daqshu ma tkolli l-inkwiet magħhom. Kimika u enerġija. Żgur kienet sitwazzjoni diffiċli għarrita. Wara s-suċċessi li kiseb qabel kien hemm Gejtu Merċija u mbagħad kien hemm Rebecca Gatt, kien hemm Jason Dekwar. Mhux faċli li timla żarbu. Mhux faċli wkoll meta fit-teorija trade unionizmu huwa xi ħaġa bbinata ma xi ħadd maskili ma' raġel. Rita daħlet libset iż-żarbu, segretarju, u tiġġieled kontinwament. Mhux faċli li tirbaħ il-fiduċja, però tirnexxiela. Unsellmuha. Gvern u detajiet pubbliċi. Ma kienx faċli nġerbi jew il-pożizzjoni tiegħek. Ma ħada ta' viżjoni differenti jaħdem, jagħmel, jikkumbatti u r-ruħ soċjali tiegħu tikwidak fil-ħidma tiegħu. George semma l-każ ta' dik il-mara. Xi darba tkunu l-uffiċċju tiegħi jinqala każ uman kif jidħol iddur xi dartejn mal-iskrivanija. Jibda jfajjar waħda f'waħda jitkellem qas nibda nifhmu. Sakemm ipoġġi bil-qiegħda u jibda jispjegali. Għax iweġġa', għax iweġġaw meta naraw nies li qed ibatu. Meta l-kostruzzjoni l-ewwel semmejtha biss ma nixtieq nitkellem ħaġa fuq ġesmu marxa. Daħal, integra magħna, smajtuh jitkellem, jett jipparteċipa, jara, mhux faċli f'taqsima tant glorjuża li kienet il-bidu tal-Jewish Union li timla iż-żarbun ta' Segretarju Ġenerali. Meta kellek nies hemmhekk imexxu bħal Toni Busutti, bħal Colero, Toni Colero li jaħfillu. Dawn huma nies kbar ħassiba. Jien l-ewwel darba li dħalt fil-Kunsill Nazzjonali u kien hemm Toni Colero u Joe Sapiano jirgumentaw. Għas flaħt nolli għajnejna, għadda għawnek għad ma għanitkellem jien nerġa. Għas zgur li mus-sallaxħa maħħu. Ma ġesmon għet jgħamil bieċi xol. F'ambjent u settur diffiċli ħafna bħal-kostruzzjoni u t-tarz nari u għawnek nixtieqna minn naqra messaġġ lil-ħaddiem għal jgħamil kolla jgħamil fit-tarzna ta' kolla għu. Tibżawx għax il-Jewish Union mhux ħadd tkun warajkom jekk tersu lejna. Imma nkunu qudiemkom. Għax fejn hemm is-saħħa, fejn hemm l-għaqda, hemm ir-raġuni. Professjonisti u finanzi, sjaħbiċa legali. Taqsima kienet dejjem mibnija fuq il-bankiera finanzi professjonali. Ma ċali, bit-tjubija tiegħu u l-perseveranza anki fil-gvern qed jidħol,
quel professionista della difesa. E lui rappresenta i veterinari, i direttori, assistenti direttori, da una group elite. Il geocasino in Venezia mi era la trade union elite, un starsi. Ċali, għet jiġbidom lejna. Tjamel hidma, biex aktar professjonisti jitlu maħna. Ndu l-autorità tal-gejn. Ħat għat ma kien jaħseb li jitlu maħna dawnjiet. Kien għedin n-nintom biex tal-it li għana nara. Ma l-lum għet jaraw li ġu okkazjoni, hija dar naturali tal-ħaddima kollha. Ma rritti ma' ovvjazzjoni, ma tkellim ċejn dwar Sandro. Sandro ġi minn barra u wara ftit qalli il-kultura ta' din l-organizzazzjoni huwa diffiċli l-kobor tagħha li tikkomprendih kollu, li taqdu kollu f'daqqa. Meta għandek inti taqsima waħda mill-iktar ħorġ. Fil-fatt fuq l-iskrivanija kellu jisum martel kbir kollu polot. Hekk kienu jagħtu rigali. Sandro ma ddejjaq xejn, qabad il-barri minn qrunu u beda jagħmel dak kollu possibbli biex jidħol fost iġġorda. Mhux biss jintegra u jitgħallem minn għandna u jitgħallem kif naħdmu aħna, imma wkoll iwassal il-messaġġ. U jien ninnutaħ inkunu waqt il-laqta segretarji fejn jidħlu numri. Hemm Kenny u hemm Sandro. U jien analizzawlek sitwazzjoni f'numri. Waqt laqgħat mas-segretarji parlamentari u ministri joħroġ bdejat innovativi. Kont miegħu spalla ma' spalla meta diskutejna l-ftehim kollettiv tal-Air Malta. Ma kienx sitwazzjoni faċli. Kienet sitwazzjoni fejn kellna il-klassi tal-ħaddiema li aħna konna nirrappreżentaw li waqgħu lura. Li meta fil-passat taħt amministrazzjoni nazzjonalisti hemm erba' unions fi Malta, għalkita l-oħra kien ikollha Maltana qatt tagħna rridu jaġorru s-sakrifiċċji. U bir-raġun kollu il-ħaddiema tal-Air Malta rridu l-asparizzjoni tagħhom illum jiġu mitqiesa. U ikkonsidrati bħal tal-oħrajn. Fil-fatt l-ewwel talba li kellna aħna kienet, aħna l-aħħar nies niffirmaw hemm għax is-soltu niffirmaw l-ewwel u mbagħtu. Ma prova konvinċi dawn in-nies li dak li titlob biex tirku biex tirkupra dak li tkun tlift jieħu snin. Ma aħna ridna nagħmlu 50 xhur. Ħdimna ħafna. Ta' qalbu, Sandro, biex jikkonvinċi n-nies. U fil-fatt, r-rata tal-approvazzjoni ta' żewġ ftehim kollettivi, waħda kienet ta' 98% u l-oħra kienet 97%. Mhux ħdimna, jikkonvinċejna u wasalna. Teknoloġija elettronika u komunikazzjoni. David Darmanin. David kien president għandek? Il-taqsiru? Jow membru mill-xofsjon. Ma konti bini da, xkont narraħ għal għedni. Kemm ila timmini? 40 sena, ujna. Però hemm differenza fejn inti dejjem iddu lej segretarju għal meta tkun inti li jduru għandek in-nies. U ħadem biex jinemmek. U meta semmejt il-każ ta' 300 l-ewwel, David kien involut biex kienu sħabna ta' Dellaru. U ma qatax qalbu, konna ħanaqtaw rasna tnejn, tnejn, però ma qatax qalbu. U ħdimna u konna verament il-perċimes li rnexxielna nġibu l-krajnar. Aħna konna verament ix-xrara li dawn.
انا كنا شرار اللي جبنا دال الانفستمنت هونيك كلمنا مع الفان كلمنا معهم انزي باش نكونوا بلازات كين ديفيد اللي كلم من شحال تمك يو ورا كومبلي وادن تان بالبرسازيوني بدنا ديسكوتينا هو النشينا إسا أنكي أنا كان نعمل برنتر ستانا في الكمبانية تانا أنكي داو قادونا سوا عاش داربين كنت في كمبانية لقالي ما ينالفين أوتا نعمل 100 مليون نعمل 100 مليون بروفيت تاونا كيان ريكي موريتشاين نعمل 1000 مليون نعمل نبقى هناك هادي ما سوا يعني والستس سيتواتسيوني الرلاتسيوني إكونوميكا jek kumpanija tikiżjed minn it-tik l-ora sewa tagħmel dik dan. Huwa xogħolna li nġibu kundizzjoni ta' ħjar. Huwa d-dover tagħna li nkomplu ntejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol. L-aħħar taqsima li nħolqot sen ilu hija dik tal-forzi dixxiplinati uffiċjali tas-sigurtà u tal-infurzat tal-liġi. Tkellem dwar il-ħidma ta' dawn in-nies, però ma semmej ċejfu seħbu tiegħek. Min organizzazzjoni tal-pulizija fejn għandek regoli stretti. U anke jekk jgħidulek xi ħaġa jgħidulhom jissir, anke jekk ma tkunx taqbel magħhom. Ġi f'ambjent fejn meta nkunu waqt laqgħa tas-segretarji aħna ikun hemm full stop ukoll nikwexxinja għal fejn qed hemm full stop. U nagħmlu 13 l-argument jekk għandix tibqa' hemmhekk jew tiċċaqla. U kull wieħed minna, kull segretarju, jibda argumenta għal għalfejn għandha titemmek u għal għalfejn għandha titla'. Dik hija diskussjoni. Però tejhom degra, mexa, kompla, qed jibni taqsima, tikkonvinċi nies, daħħal kumitati. Mhuwiex faċ, daw kienu nies li ma kellhomx dritt tal-assoċjazzjoni. Mhuwiex faċli. Lil daw in-nies jibdew jaħsbu li xi drittijiet għandek. Jirrappreżenta n-nies tiegħu li ma kellhom mhux l-istruttura bħal ħaddiema tal-ħabs li kien hemm sectoral agreement jew tal-armata jew il-pulizija, ħaddiema tas-sigurtà li kienu kkunsidrati l-inqas. Konna ngħidu hawnhekk aħna min ħajtu. Dok il-ħaddiema tal-kuntrattur jidħlu fil-union, ma tarax. Illum daħlu. Daħlu, issudaw, u tejja tirnexxielu jagħmel ftehim kollettiv għalihom ukoll u jġibilhom benefiċċji. Bħalma ġab tejhom li kienet ġlieda ta' tejhom u ta' ċaligalja dwar il-ħlasijiet fl-isptar. Kienet faċli? Assolutament. Kienet sitwazzjoni kważi impossibbli? Iva verament. Però facciamo, lo facciamo a coraggio. Ma se sei mai visto che fai un po'. Aktar qabel, tkellimt dwar l-qdiet volontari, naħdmu magħhom. Iżda ftit nitkellmu dwar il-Joygaz Union Youth u l-qgħda tal-pensjonanti, żewġ qdiet fiħdan Joygaz Union. Tal-ewwel, kemm bondin. Tagħmel diversi attivitajiet biex tressaq numru ta' żgħażagħ biex jagħmlu l-apprentistat tagħhom ġewwa l-Joygaz Union, ġewwa l-Joygaz Union minn il-building barra. Kellna disa' min-nies, disa' żgħażagħ hawnhekk, l-entużjażmu tagħhom ma jaqafx. Darba minnhom ma nafx x'għed hawnhekk, kienet hawnhekk kienet waħda, niżlet isfeħ u tatni karta. Attilajt il-Kendrick. Itini numru. U telat, telqek għakjara, jissa najdu. U għara xie t-ġiġ minu, t-raġa t-nizle t-sbel. T-raġa għara, għak il-numru. Ta' ma stax ċempi, għak li għu rrajt ma jinkuttax. U għara xie telat għettiġi. L-entuzjazmu li t-ġibu da' zazax u għax ħaġa fenomenali. Xaħġa li t-asperani. Xaħġa li nishtiq li nkomplu nkabru. Għax din il-union għal qed 75 sena.
imma jajunjen zazua. Jajunjen li kapaċi taraf taħtaf l-opportunità u toħloq situazzjonijiet biex ittejjeb il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin u tal-ħaddiema kollha. Nispera li f'qalbi kollha l-esperjenza li kisbu dawn iż-żgħażagħ apprendisti kemm dam fostna jieħduha magħhom fid-dinja tax-xogħol. Forsi wieħed jew waħda minnhom qed ikunu mexxejja jew mexxej jew mexxejja ta' din l-akbar għaqda tal-ħaddiema. Kendrick jieħu wkoll ħsieb il-proġetti. U flimkien Marita qegħdin jieħdu ħsieb il-Kumitat ta' Opportunitajiet in-Daqs. Il-parteċipazzjoni tagħna fl-October Walk. Parteċipazzjoni tagħna fl-attivitajiet li jsiru fil-Gay Pride. Xi xahrin u l-fimkien kellu. Xahrin u rajt filmi u l-affarijiet li tgħallimt minnu għajt iċċassat. Kien film f'waqt l-strajk tal-ħaddiema tal-minjieri ġewwa l-Ingilterra. Tista' timmaġina 74, 5, fl-80s, fl-86. Se timmaġina n-nies, u kien hemm komunità gay. U rridu jgħinu lil daw il-ħaddiema tal-minjieri. U bdew jappoġġjaw. U kien hemm ħaddiema tal-minjieri li bdew jaqblu. Kien hemm ħaddiema tal-minjieri li jgħaddaw qed jużawna għal skopijiet tagħhom u għall-leġenda tagħhom. Kien hemm ħaddiema minn din il-komunità gay li kienu jaqblu. Kien hemm popolazzjoni in ġenerali ma kienx qed taqbel. Imma ħadmu flimkien u għamlu differenza. U fl-aħħar tal-film kienet saret l-ewwel mhumiex qed biex l-ewwel darba tieni. Il-Gay Pride fl-Ingilterra. Li ngħaqdu. U daw marru bil-banner dal-grupp tal-gays u l-isbjiet. Kellhom banner kbira u qalulhom intom tridu toqgħodu wara. Għax m'hemmx banners, m'hemmx political messages. U f'daqqa waħda da par kbire. Qalulhom fejn ħan noqogħdu? Qalulhom ja ħeħ morru qudiem ta' u jiġi pataflu ta' xara banks ta' trade union, ħaddiema tal-minjieri, attivisti li ngħaqdu magħhom u għamlu storja. Bidlu l-istorja kemm tal-komunità gay u kemm ta' dawn il-ħaddiema. Ejnu xulxin. Dik hija l-għada, dak huwa l-ispirtu li bdejt nitkellem fih jien il-bieraħ, li flimkien nistgħu naqdu u nbidlu s-soċjetà u ntejbu l-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Ħal-oħra għandna l-għada pensjonanti li bl-attivitajiet tagħha u bil-ħidma tagħha fost l-anzjani u fl-istrutturi interni tagħna bi proposti kemm fuq skala nazzjonali u kemm fuq skala Ewropea jagħtu vuċi lill-pensjonanti Maltin. Nemmen li b'taħriġ li qed nofru bħalissa u b'dak li hemm ippjanat ċertu kwistjonijiet faċilment jistgħu jiġu indirizzati minkom meta l-problema tkun iktar komplessa jidħol is-segretarju u jekk tkun iktar komplessa jidħol id-deputat segretarju ġenerali. U finalment intom jekk għandna sitwazzjoni li ma nistgħux aħna nsolvuha m'għandna nibda problema li ngħidu konferenza ġenerali straordinarja biex intom tiddeċidu kif għandha timxi il-ġewwa każjoni għax aħna nemmnu fil-parteċipazzjoni tagħna. Matul dawn l-aħħar snin ħdimna bl-għajeda biex inġeddu l-Kostituzzjoni tal-ġewwa każjoni, l-istrutturi interni tagħna u l-mod kif noperaw. Mhux faċli li twettaq it-tibdil f'kultura ta' 75 sena, ix-xogħol tagħna huwa vokazzjoni. Vokazzjoni li m'għandix ranet jew ħinijiet, m'għandix glorja, imma tagħti sodisfazzjon kbir meta tgħin lill-membri. Dan is-sodisfazzjon mhux tagħna biss l-uffiċjali, imma huwa tagħkom ukoll. Aħna l-koll flimkien inwettqu din il-ħidma b'passjoni u b'konvinzjoni.
it-tibdil li qed iwettqu huwa mfassal fuq il-ħtieġa li nagħtu lill-membri tagħna servizz aħjar. Imma nkun qed nonqos jekk ma ninkludix ukoll lilkom l-ambaxxaturi tagħna. L-għan tat-taħriġ u l-kumpens huwa kemm biex nimmotivawkom iktar ħalli ddaħlu iktar membri ġodda u fl-istess waqt nibdew nagħtu u ntejbu servizz aħjar. U dan it-tibdil kollu sar bl-iktar proċess ġust u demokratiku. Kull tibdil ġi diskuss waqt il-laqgħa tas-segretarji u wara fil-Kunsill Nazzjonali sakemm wasalna pro l-approvazzjoni. Fejn kien meħtieġ reġa' tbiddel jew arranġajna biex ikun hawn kunsens wiesa' fuq dak li qegħdin nagħmlu. Anki ż-żieda fil-mansualità ma saritx bla ebda ħsieb. Wara li rajna l-istruttura tagħna u s-servizzi li noffru u s-servizzi ġodda li aħna biksilna nibdew nagħtu inħasset il-ħtieġa li tiżdied ftit il-mansualità. Ma titqabbel l-ispejjeż biex nibqgħu nagħtu l-aqwa servizzi u nkomplu ntejbu bil-fors kien jeħtieġ li tiżdied il-mansualità. L-ispejjeż amministrativi, l-ispejjeż legali, l-ispejjeż marbuta mal-parteċipazzjoni fora Ewropea u globali qed dejjem jiżdiedu. Ir-rwol li nħoloq fis-Segretarju Internazzjonali ta' sievi Jason Degwara jirrikjedi safar kontinu. Jirrikjedi li l-messaġġ tagħna jasal barra. Jirrikjedi li meta tkun barra tgħidilhomx taħseb Malta żgħira. U dejjem qegħdin nkunu żvantaġġjati. Għaliex żvantaġġjati? Ħanħdu l-pożizzjoni tal-ITUC. Ġermanja fl-ITUC għandhom xi 10 membri, għandhom 10 ġiet. Għandhom 10 membri. Nax? Aħna nkun wieħed. Franza xi 12 membru ieħor. Kollha jargumentaw, aħna wieħed. Dejjem. Ġieli kellna trade union sara tal-forum li jgħinuna u ta' wuċi. Ma kienet inġu l-verżjoni biss u bil-provi u minitjata li meta qamet tassazzjoni, kwistjoni ta' tassazzjoni. Trade Unionisti Ewropew kollha qalu li di għandha tkun xi ħaġa Ewropea. Konna aħna ħaġa l-verżjoni persuna waħda li qamet fuq kulħadd quddiem xi kamra biex nitruħ u għadna aħna ma naqblux. Għalhekk nimmentuhom biss. Maħna ma naqblux. Aħna dinaw, mhux biex inwasslu l-vuċi tal-ITUC. Aħna dinaw ġewwa l-ITUC biex inwasslu l-vuċi tal-ħaddiema Maltin. U dak l-ebda numru ma ħajwaqqafna milli nagħmlu. L-interess tal-ħaddiema Maltin meta nkunu barra aħna niddefendu ħdejjem. Ma nagħmlux distinzjoni, mhux se nasal qatt li biex nagħmel ħsara lill-gvern immur barra u nitkellem kontra Malta. Malta tagħna ma nixħduha qatt. U l-ħidma ta' Jason ma taqafx fit-UC. Kellna ħaddiema hawnhekk il-bieraħ kellna l-Belarus trade union. Kien Jason li beda l-kuntatt. Kellna konferenza ġibna Awstrijaċi. Kien Jason li ġab il-kuntatti. U iktar ma nagħmlu kuntatti, iktar inkabru in-network u s-solidarjetà bejn ħaddiema. Xi huwa dak il-mod li aħna nistgħu nibdew naraw kif isiru l-affarijiet. Ġimgħa d-dieħla jien wara l-proposta li għamiltilhom ġa għandi idea kif ħanimplementaw din il-proposta biex kulħadd ikun hemm sigħat. Ma naf iċ-ċert li l-Awstrijaċi għandhom mudell. Mela jiena nagħmel kuntatt ma' trade unions Awstrijaċi u jidun il-modelli tagħhom. U aħna nibda ngħid għadi tottalina di ma toġġ di tajba din nistgħu hekk fil-każ inġibuha ma' hawnhekk nitkellmu magħhom jew nsidnu huma nitilgħu għandhom. U nibnu difiża għal ħaddiema Maltin biex niproteġuhom biex inkomplu fil-missjoni tagħna. Ma kulħadd semmej kważi li ħarru. Għax bħalissa.
qed induru diversi departimenti biex naraw fejn nistgħu ntejbu naħdmu b'aktar effiċjenza. Illum għandna tim ta' manutenzjoni li qed iduru kull solar biex id-dar glorjuża tagħna nseħħuha u noħolqu ambjent fejn naħdmu aħjar. Avolja kien hemm irid joħodni d-naċċa fatta tagħha, ma mhux ser nexxiela. Il-ħsieb tagħna huwa li nkomplu nimmodernizzaw u nsebbu l-ambjent li naħdmu fih. Fis-snin li ġejjin għandna diversi proġetti għas-sular fejn hemm is-segretarji, fejn hemm is-sala kbira, kif ukoll il-Kunsill. Sandur naqra għall-midja tagħna. Nemmen li l-midja hija strumentali biex inkun nistgħu nwasslu l-ħidma tagħna. Għal daqstant kontu rejt il-ħsieb ix-xewqa tiegħi biex daw jiġu hawnhekk. Fl-aħħar konferenza ġenerali straordinarja semmejta u bippjaċir nista' nħabbar li ma nawwissu dan is-sena l-istaff tal-gazzetti tagħna tal-Orizzont, Line News u t-Torċa dew jopperaw mill-Workers Memorial Building. Dan biex il-midja tagħna tkun fil-qalba tas-sitwazzjoni, inżidu l-effiċjenza u s-sinerġija bejn il-vuċi tal-Jewish Union u l-gazzetti tagħna u medium kif nistgħu waslu. Wow, nixtieq nirringrazzjo tal-impegnu tal-ħidma li għamlu matul dan il-Kungress Nazzjonali. Ħaqhom ċaċċiba għax ma waqfux biex iwasslu l-messaġġ tagħna. Ma mhux biżejjed. Nemmen li għandna nkomplu ntejbu il-mod kif nikkomunikaw magħkom. U allura l-pass li jmiss huwa t-tibdil fil-website tagħna biex din tiġi bħala kwoti. Barrek, il-ħsieb tagħna huwa li nagħmlu mobile application li tagħti aċċess il-membri tagħna diversi servizzi li nixtiequ ninnunċjaw. Id-diskussjonijiet qegħdin avvanzati ħafna. Fil-fatt intqajna ma' xi web designers biex naraw l-aktar mudell adattat għall-membri tagħna. Anki l-kumpanija sussidjarja tagħna, il-Melita Tourism and Resource Management, dit topera wkoll minn hawnhekk, iċċalqet mill-post fejn kienet ir-raħal ġdid u ġiet hawnhekk, dan kollu biex nintralleġizzaw biex ikollna sinerġiji bejn kulħadd. Meta nitkellmu dwar Jewish Union, aħna nitkellmu dwar grupp ta' ħaddiema u ta' kumpaniji. Nemmen fil-Jewish Union, nemmen fil-viżjoni li kellhom dawk ta' qabli, li l-kumpaniji sussidjarji jsostnu l-operat ta' Jewish Union, ma nistax ma ninvestix fihom ukoll. Ninvesti fil-Jewish Union u ninvesti f'dawn il-kumpaniji. Għax huma tagħna, huma magħna. Aħna waħda, jinkienet iddejjaqni meta kien jgħidu għal-gazzetti dak tal-Marsa u tal-Marsa kien jgħidu dak tal-Belt. Le, aħna tal-Jewish Union, aħna l-Jewish Union jomna, aħna l-Jewish Union hija li tina l-aspirazzjonijiet biex inkomplu naħdmu. Prodotti ieħor, skużawni qed nieħu fit-tuni ma dan huwa kollu xogħol li sar minnha. Bħalissa qegħdin fil-fażi finali biex nintroduċu wkoll fond għall-pensjoni kollettiva privata. Dan ħajkun l-ewwel fond kollettiv privat li ħajniedi trade union qegħdin infasluh biex ikun tailor made għall-ħtiġijiet tal-membri tagħna. Rita ġa kienet l-ewwel darba li daħlet ġo ftehim kollettiv klawżola dwar fond privat għal-pensjonijiet. U nemmen li aħna nkunna l-mudell tagħna, li jkollna dan il-fond privat biex aħna flimkien magħhom indaħlu membri li jikkontribwixxu f'dan il-fond privat kollettiv mod volontarju. Imma li jgħinek meta tasal għall-pensjoni tiegħek. Ma l-iktar żewġ elementi importanti għalina f'dan il-fond se tkun parti li jkun infassal għalina fl-eventualità li bħala ħaddiem biddel il-post tax-xogħol tiegħek għax dik hija l-ikbar problema li sta jkollok,
l-inti jkollok fond u tikkontribwixxi xi post, u mbagħad tiddeċidi li titlaq u se tagħmel dak. Aħna rnexxielna niksbu ftehim li dan xorta tista' ġorru miegħek minn post tal-ieħor u tkompli tikkontribwixxi mingħajr ma titlef xejn minnu. Jifier m'aħniex nitkellmu il-fond huwa persona tiegħek, il-fond ħajkun kollettiv. U l-bira ħinat li s-seba ta' wieħed, is-saħħa ta' seba wieħed hija b'saħħtu. Però meta jkun pon, meta hemm l-għada, meta hemm il-kollettività, is-saħħa tkun ħafna ikbar. Jekk verament naħdmu bil-għaqal, nemmen fil-kapaċità ta' tmexxija tagħna u tagħna x'inhom tmexxu l-postijiet tax-xogħol. Nimxu skont il-viżjoni tagħna, nimxu mal-prinċipji tagħna. U għannu nilħu diversi ħaddiema li tradizzjonalment għad maħassew il-ftiġa li jitħlu membri. Din is-sena daħħanna l-ewwel darba kumpanija tal-iGaming, kapaċi natu l-aqwa servizz u rappreżentazzjoni. U dan għandu jiservi biex ħaddiema oħra f'dan is-settur ikomplu jitħlu membri. Fil-Kostituzzjoni u r-Regolament tal-Ġewwej Union, għamilna diversi emendi. Għamilna emendi li jirriflettu s-sib tagħna u l-politika li nħadmu. Għamilna emendi biex verament il-Kostituzzjoni tkun tirrifletti t-tibdil li seħħ matul dan l-aħħar snin u bidliet oħra meħtieġa biex nimmodernizzaw u nġeddu l-Kostituzzjoni tagħna. Anki l-profil tal-membru tagħna qed kontinwament jinbidel. Fil-waqt li l-predominanza tal-membri tagħna huma Maltin, illum għandna postijiet tax-xogħol fejn il-maġġoranza assoluta tagħhom huma ħaddiema barranin. Kemm mill-Unjoni Ewropea kif ukoll ekstrakomunitarju. Ma kienx faċli li nerku l-fiduċja ta' dawn il-ħaddiema, ma kienx faċli minn daħlu kultura ta' rappreżentanza. Illum barra n-numru ta' membri barranin għandna wkoll shop stewards u delegati barranin. Barra ħaddiema barranin qed isseħħ Revoluzzjoni Sirta. Illum waħda minn kull erba' membri hija mara. Nemmen li biżjieda u l-parteċipazzjoni iktar u tikbed kompli tikber fis-suq tax-xogħol tal-ħaddiema femminili għandna fejn imirħu ħafna iżjed. F'din l-ikbar tal-ħaddiema hawn opportunijiet kbar biex aktar nisa jimmilitaw fi ħdana. Jien min is-sodisfat li tkunu membri, jien inkun sodisfat meta intom twasslu messaġġ li jeħtieġ iktar parteċipazzjoni attiva li jieħdu sehem b'mod attiv fit-tmexxija tal-ġewwej Kesjuni. Jista' jkun ukoll waħda minnhom forsi tkun segretarja ġenerali dak iż-żmien. Qatt ma kont noħlom li nkun hawnhekk jiena. It-triq hija twila imma mhux impossibbli. Matul din is-sena l-Amministrazzjoni Ċentrali fil-ħdiema segretarji tat-taqsimiet dorna diversi postijiet tax-xogħol. Kienet esperjenza li nixtieq nibqa' nagħmel matul is-sena kollha. Kienet esperjenza li ntqajt, tkellimt ma' diversi ħaddiema u tgħallimt minn għandhom. U rajt ir-rispett li jgawdi s-segretarju tat-taqsima u rispett li tgawdi l-ġewwej Kesjuni. Fuq livell politiku, ħdimna flimkien mal-Gvern u ma' diversi employers biex jinġib investiment barrani, mhux tal-Gvern biss, imma ta' ħafna oħrajn. Nidejna żewġ kampanji biex ngħinu lill-iktar fil-bżonn. U min huma dawk l-iktar fil-bżonn jekk mhux dawk li għandhom bżonn niddem jew inkella għandhom bżonn organu biex jgħixu. U għalhekk konna nidejna żewġ kampanji, waħda għati futur għati d-demm u l-oħra għati futur u idona l-organu. Konna strumentali ma' dan il-perjodu fuq livell nazzjonali fuq il-ħruġ ta' diversi avvizi legali li taw drittijiet ġodda l-ħaddiema kollha. Konna protagonisti biex intlaħaq il-ftehim dwar il-pagamenti. Ftehim li wassal biex iktar ħaddiema li mhumiex membri tagħna ikollhom dħul diċenti. Barra din iż-żieda inħoloq mekkaniżmu wkoll biex il-paga minima ma terġa' għad tibqa' friżata għal 27 sena. Konna parteċipi wkoll
motattif fit-tnedija tal-aħħar erba' kollettiv ta' erba' legal notices l-aħħar il-gvern. Dawk jirriflettu l-ħsibijiet tagħna, ix-xewqat tagħna u l-esperazzjonijiet tagħkom. Jekk verament nemmnu fil-prinċipju ta' ħlas ugwali għal xogħol tal-istess valur, allura nemmen li bi-prinċipju ġie ġa stabbilit jista' jitwessa u jinkorpora r-realtà tal-lum. Anki fil-qafas soċjali konna kontinwament attivi bi-proposti konkreti fuq il-faqar, housing soċjali, disabilità, ugwaljanza, l-immigrazzjoni, drittijiet ċivili u pensjonanti. Nemmen li flimkien tajna vuċi lil dawk iċ-ċittadini l-aktar vulnerabli. Lil dawk li m'għandhomx vuċi, lil dawk li ktar fil-bżonn. Dan nagħmluh għax nemmnu fil-ġustizzja soċjali, nemmnu fl-għaqda u nemmnu fis-solidarjetà. Iktar minn hekk il-bieraħ għax il-kollaborazzjoni s-solidarjetà u r-rispett li għandha ġew okkażjoni huwa kbir. Wara l-ispiċċa l-kungress kellna laqgħa bilaterali kemm mas-CGIL tal-Italja kif ukoll ma' tal-Trade Union Federation tal-Belarus. U daw it-tnejn urew ix-xewqa il-bieraħ għandu waqt speaker Taljana li flimkien mal-ġewel okkażjoni niffirmaw Memorandum of Understanding biex il-prattiċi tax-xogħol. Kemm tagħna il-mod kif noperaw u kemm tagħhom żewġuhom flimkien biex ikun hemm kollaborazzjoni u solidarjetà ikbar mill-ħaddiema għall-imsieħba tagħna biex inkomplu nbidlu s-soċjetà Maltija. Dinja tax-xogħol qed tinbidel kontinwament. Il-ħidma tagħna jeħtieġ tinbidel ukoll biex nilqgħu għal dawn is-sfidi. Iżda kull bidla trid tkun xkrunata mit-twemmin tagħna xellugi, progressiv u mibnija fuq l-ideali tagħna tal-għaqda, tal-igwaljanza, tas-solidarjetà u tal-ġustizzja soċjali. Dawn huma l-bażi li fuqhom tinbena l-mobilità u l-progress soċjali. Wasal fl-aħħar tinkutax. Is-sena l-għaddiet waqt il-Konferenza Ġenerali Straordinarja fid-diskors tiegħi għad għalhekk ħbieb it-titlu tal-konferenza huwa il-futur issa. Għax illum dakinhar beda l-proċess tal-modernizzar tal-akbar għaqd tal-ħaddiema. Proċess li għandu jilħaq il-qofol tiegħu bl-approvazzjoni tagħkom id-delegati waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-75 sena mitwaqqif ta' ġew okkażjoni bħallum sena. Dak il-mument wasal. U llum wara sena ta' ħidma blajeda, dan il-proċess qed jilħaq il-qofol tiegħu. Kull wieħed waħda minnkom kontu parti integrali minn dan il-proċess ta' bidla. Iżda ma nistgħux nifqgħu nifqgħu tibqa' verament moviment għal bidla. Dan it-tibdil qed isir għax nemmen li se jservi biex din il-union kompli tikber u toqdi r-rwol tagħha kemm ta' difensur, kemm ta' sħob soċjali, kif ukoll katalista tat-tibdil fir-relazzjoni industrijali. L-għan huwa nibqgħu nonoraw il-viżjoni ta' Reġi' Mille. L-għan ħari huwa l-ġew okkażjoni tibqa' relevanti llum u għal dejjem. Nirringrazzjakom.